Il-Malti jgħid kull qatra tot u dan huwa minnu għal testa triq li jiddependu fuq nies li ħafna drabi minn jeddhom u minn butom jagħtuhom xieklu u xi xorbu. Fid-dawl li ħafna minn dawn in-nies huma anzjani u li allura minħabba s-sitwazzjoni bħalissa huma meqjusa vulnerabbli u mhux qed joħorġu mid-dar, kumpanija li tissupplixxi l-ikel u oġġetti oħra tal-annimali domestiċi ħadet l-inizjattiva biex ikunu l-impjegati tagħha li jitimgħu il-qta' testa triq. Franċiska Merċija li taħdem mal-kumpanija spjegat li fuq gruppi tal-annimali fuq il-medja soċjali identifikaw l-aktar postijiet fejn jinġabru ta' testa triq fosthom Taqali, Taslima, il-Marsa u l-Belt. Huma qed imorru f'dawn il-lokalitajiet biex jitimgħu u jagħtu l-ilma lil-qtates. Qegħdin iduru daw il-locations li qed naraw u nsibuhom fuq social media fejn bħalissa u iktar diffiċli l-stray cats xi ħadd imuru jitmagħhom regolari bħalma kienet jagħmel qabel. Hija appellat biex f'dan iż-żmien diffiċli meta l-annimali domestiċi jkunu ta' kumpanija għas-sidien tagħhom jieħdu ħsiebhom. Qalet li huwa tajjeb li wieħed joħroġ għal xi mixja mal-annimali, speċjalment klieb, iżda dejjem għandhom jittieħdu l-prekawzjonijiet. Il-pets inżommuhom id-dar mhux mument li nitfgħuhom il-barra u neħilsu minnhom, ġifieri għalkemm forsi fuq il-pil tagħhom jista' jkun hemm il-virus jew xi ħmieġ. Użaw ilma bis-sapun imsħu l-pets tagħkom sew qabel tidħlu ġewwa u ngħixu l-ħajja kif aħna lkoll flimkienu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.